Kollox qed jindika li matul il-ġimgħa li ġejja t-temperatura se taffi xi ftit misħana ta' dawn il-ġranet. Dan hekk kif skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku fil-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, it-temperatura matul il-ġimgħa d-dieħla mhux se taqbes 30 grad Celsius. Nhar it-tnejn li ġej it-temperatura kemm matul il-ġurnata kif ukoll matul il-lejl se tinżel b'mod sinifikanti u hija mbassra li tkun 30 grad matul il-jum, filwaqt li matul il-lejl it-temperatura se tkun bejn it-23 u l-24 grad Celsius. Apparti minn hekk minn nhar il-ħadd se jqum ftit tar-riħ u skont it-tbassir tat-temp, ir-riħ se jitla' għal saħħa ta' forza 4 biex imbagħad minn nhar it-tnejn ir-riħ se jlaħħaq sa forza 5. U allura dan ifisser li għal dawk kollha li jħobbu jqattaw il-ġranet fejn il-baħar għandhom joqogħdu attenti f'liema bajjiet imorru minħabba r-riħ kif ukoll jagħmlu użu mill-krema protettiva hekk kif ir-raġġi xorta waħda se jkunu perikolużi. Fil-fatt għal dawk kollha li ma tantx iħobbu x-xemx matul il-ġimgħa d-dieħla, temp se jkun ftit jew wisq imsaħħab, però l-indiċi UV xorta se tkun għolja hekk kif se jkun fil-livell ta' 8 matul il-ġimgħa kollha. Interessanti l-fatt li ċertu siti qed jindikaw ukoll li f'xi ġranet taf traxxa xi ftit tax-xita iżda xejn inkwetanti. Intant mill-ħamis li ġej jidher li l-forza tar-riħ se tibda tnaqqas iżda sissa m'hemm l-ebda indikazzjoni jekk it-temperatura u se terġa' togħla wara dakinhar.